B'investiment ta' aktar minn €2 miljun, il-Prim Ministru Robert Abela inawgura klinika tad-dentistrija fejn Silem Għawdex li b'apparat tal-ogħla livell qed itejjeb l-esperjenza edukattiva għall-istudenti tal-Fakultà tad-Dentistrija fl-Università ta' Malta. Fl-istess waqt, il-komunità qed tgawdi minn servizz tal-ogħla livell b'numru ta' servizzi ngħataw bla ħlas. Din il-klinika hija mamra b'apparat tal-aħħar teknoloġija u 11 siġġu dentali li minnhom l-istudenti qed joffru firxa ta' servizzi fil-komunità minn tfal tal-iskola sa' anzjani. Fil-fatt, taħt il-gwida tal-akademiċi mill-Fakultà tad-Dentistrija tal-Università, l-istudenti qed jattendu din il-klinika matul is-sena akademika u joffru dawn is-servizzi kliniċi lil pubbliku mit-tnejn sal-ġimgħa. Il-Prim Ministru rimarka kif dan il-proġett jirrifletti l-prinċipji li qed jigwidaw lill-Gvern f'kull deċiżjoni li jieħu għaliex b'ekonomija b'saħħitha qed jitwettqu proġetti tal-ogħla livell li huma investiment fl-esperjenza edukattiva tal-istudenti li eventwalment tissarraf fil-komunità. Waqt din iż-żjara akkumpanjat mill-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri u mill-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima, il-Prim Ministru elenka diversi benefiċċji u opportunitajiet li se jibqgħu jinħolqu b'kollaborazzjonijiet bħal dawn ma' entitajiet edukattivi. Preżenti għal din iż-żjara kien hemm ukoll ir-Rettur tal-Università l-Professur Alfred J. Vella, id-Dekan tal-Fakultà tad-Dentistrija l-Professur Nikolaj J. Attard u l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma.